Għalija l-ixu ċentrali hija waħda. Jekk St. Philip's huwiex adattat għall-iskop li hu intenzjonat. U fl-opinjoni it-tweġiba tiegħi għal dik il-mistoqsija hi mhuwiex adattat. Waqt il-programm TX fuq One, Carmel Cacopardo qal li minkejja il-Gvern qed jgħid li jista' jestendi l-isptar għal 280 sodda da mhux possibbli. Jiena mort fuq il-post u dort is-sajt minn barra, ovvjament m'għandix awtorità jidħol ġewwa. Ma jidhirx li hemm fejn tista' tespandi għaliex biex tespandi tiżżid il-faċilitajiet l-ewwel, il-kmamar. Imma spazju limitat. Il-perit Cacopardo qal li huwa konvint li lanqas il-permessi tal-MEPA ma jippermettu li l-isptar ikun estiż. Jiena naħseb li ma tistax tipproċedi, tant ma tistax li l-Ministru Fenek huwa jitkellem nhar it-tnejn beda jlaqlaq, meta beda jitkellem fuq jekk il-permess joħroġ jew le. Jiena konvint li mhux se joħroġ u jafu li mhux se joħroġ. L-ex-President tal-Partit Nazzjonalista jgħid li anke li kieku hemm post fejn wieħed jespandi dan ikun ifisser li l-ewwel 100 pazjent se jkunu mhux fi sptar iżda f'sit ta' kostruzzjoni. U minn tajt ħadd irdoppja, iktar minn ħadd irdoppja, prattikament għandek is-sajt kollu building site. U dak huwa l-argument li ġab il-kap tal-oppożizzjoni. Il-kieku ħadd aġġastja biċċa żgħira, mhux problema, għandek in-nies qegħdin jużawh, imma ħadd aġġastja b'dak l-ammont kbir, għandek prattikament bil-krejnijiet għaddejjin fuq rashek. Carmel Cacopardo kritika lill-Gvern tal-li lanqas ħareġ sejħa l-offerti qabel iddeċida li jiftiem mal-isptar St. Philip's għal 12 miljun euro. Dan fl-istess waqt li l-Kunsilli Lokali jintalbu mill-istess Gvern biex joħorġu tender anke kif ikunu se jixtru binja ta' 10,000 euro. Hawnhekk inti tippretendi li fuq livell ta' Kunsill Lokali taħdem b'dan il-mod, għax dak huwa l-mod it-tajjeb. Għaliex dak il-mod it-tajjeb ma tapplikax ukoll fuq livell nazzjonali. Ma jistax ikollna ġiex kodiċi ta' etikijiet ta' tal-pajjiż, wieħed għażżar u mbagħad il-kbir jagħmel li jrid. Fil-ftehim li jagħmel il-Gvern ma' St. Philip's m'hemm ebda valur għall flus jgħid l-ex-President tal-Partit Nazzjonalista. U dan huwa każ jekk jiġi analizzat fl-opinjoni tiegħi dejjem, there is not value for money. Għax il-flus li se jintefqu mhumiex se jagħtu r-riżultat. Lanqas jeżisti pjanar fit-tul għaliex il-Gvern jinteressah biss li jidher li qed jagħmel xi ħaġa qabel l-elezzjoni li ġejja. Il-Gvern mhuwiex interessat fil-long term, il-Gvern huwa interessat fl-immediate short term, interessat f'dawn l-4-5 xhur, minn issa sa Marzu jinteressah. Carmel Cacopardo jtem jiddikjara li hemm min qed jgħid il-ftehim ma' St. Philip's huwa l-ħlas lura tax-xogħol li jagħmel is-sit Frank Portelli biex irrebbaħ il-voti lil Partit Nazzjonalista qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Hemm min qal isma' jiena dan narah bħala ħlas il-Frank Portelli li organizza l-laqgħat tal-qrar fil-Larrigo.